Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn jien u Lino llum ħanitkellmu fuq ir-rukola diġà għandi aptit salad qed narak hawnhekk Lin. Kif tispjegarna fuq ir-rukola? Ejja, rukola qiegħda ssir dejjem iktar popolari, magħrufa bħala rocket leaves. Din titkabbar, tibda qisu frar Marzu, tinżera żerrija, u biex jittawwal il-perjodu tiżra kull 15 pereżempju, tużra ftit, ħalli jkollok kontinwazzjoni. Jew inkella Settembru, Ottubru. Dawn huma pjanti lesti għat-taħwil. Issa dawn ikun hawn iktar minn żerrja waħda miżruha f'kull pot ħanawdula hekk. Jiġifieri mhix problema jekk inti għandek ammont ta' żerrja fejn xulxin. Jekk jikbirlek il-ħaġix selvaġġ, se jkollok naqgħod diffikultà biex tneħħi. Kollox bejn ma dak li jsir blidejn, mhux blodda. Mela konet ngħid. Din kull waħda tista' tinżera ġo pot jew fil-ħamrija? Faċli tagħmilha ġo pot din, mhix problema. U ma tiġak l-ispazju bejn waħda u oħra. Għax inti din meta tkun fil-miftuħ tinżera biż-żerrija u tkun folta miżruha. Importanti li jekk tagħmel ġo pot ikollok drainage tajjeb, importanti. U saqqi regolari li żomm il-ħamrija umda. Wara ftit xhur tibda tilħaq biex taqta' u m'għandekx problemi biex tikber. Minn dan l-istadju illi diġà kibret ftit miż-żerrija sewwa, sa stadju illi nistgħu nibdew naqtaw u jkollna ftit xingermu. Wara xahar u nofs tibda tara r-riżultat. Għax kif tarġettella ta' jiġifieri. U ma sa tħalli jassir xi weraq kbir ħafna, dana ġeneralment mal-insalata. Allura kif tara li l-werqa kibret imdaqsa, tkun lesta biex. Meta tajt terġattella, mhix hija sitwazzjoni li nistgħu nkomplu nieħdu minnha l-pjanta? Terġattella għax inti dejjem tieħu li jkun laħaq sewwa u tħalli l-oħrajn jilħqu wara. U inti kif għatlek tagħmel kontinwazzjoni billi tiżra perjodu qasir wara. U toqgħod sejjer dejjem tiżra regolari. Min mhux ħajżraħha f'pott, ħajżraħha forsi għandu ġardina żgħira. Kemm il-bot minn xulxin għandu jiżrahom? Fil-bidu jekk għandek ix-xitellesti ma trix tħalli spazju kbar. Kull 15 ċentimetru tajjeb. Għax dak il-mod tkun tista' anke tnaqqi u taħdem u tneħħel ħaxix ħażin. Ħaxix salvaġġ. Ħaxix salvaġġ, tajjeb. Jekk għandek iż-żerja tiżraħħa ma trix titfa' gozz f'daqqata. Tferrixha kemm tista'. Imbagħad il-ħaxix salvaġġ iġġieled miegħu inti tiġbru bidejk. Hija pjanta diffiċli biex tikber, hija għandha bżonn ħafna kura? Le, faċli biex tkabbar anzi, faċli u reżistenti. Jekk jiġu il-bebbux jew hekk se jagħmellek ħerba. Imma tittoqgħod viġilanti miegħu. Dan qed nitkellmu fuq skala żgħira aħna. Fimni anki u jrid jikol, jekk toġob lilna kapaċi toġob lilu, le? Argument ieħor issa. Grazzi Lin, grazzi tal-informazzjoni. Illum mela tallimna kif nistgħu nkabru il-rukola d-dar. Ċertament hija pjanta kif qed jgħid Lino illi hija faċli li nkabruha mhux daqshekk diffiċli u hija xi ħaġa li xi ħadd jista' jibda biha wkoll għal min forsi għadu qed jitgħallem kif jikabbar il-pjanti d-dar. Jien nistidinkom biex isseguna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.